Jiena Matthew Bartolo flimkien mal-produzzjoni tal-programm All Right fuq Strada Reali nixtieq li ikolkom żmien ta' ċelebrazzjonijiet fejn forsi huwa żmien fejn daqqa nieħdu naqa' drink żejjed, nieklu xi naqa' żejjed, noħorġu nhar iktar mis-soltu li huwa żmien tekk. Jalla jkun ukoll żmien fejn ħarsu lura nirriflettu fuq is-sena li għaddiet l-aħħar 12-il xahar, naraw fejn għamilna suċċess u niċċelebraw u naraw kif ħanibqgħu insaħħu s-suċċess li għamilna jista' jkun ħin mal-familja iktar din is-sena jew inkella forsi qed nieħdu ħsieb iktar ta' saħħitna jew tas-saħħa mentali tagħna, forsi qed insaħħu ħbiberiji jew relazzjonijiet, jew inkella anke forsi kienet sena ta' suċċess finanzjarju fin-negozju jew inkella fix-xogħol tiegħek. Inħarsu wkoll imma lura b'riflessjoni fuq il-lezzjonijiet li tallimna, forsi dak li jaf narawhom bħala żball jew deċiżjonijiet ħżiena x'nistgħu nitgħallmu minnhom biex għas-sena d-dieħla kemm jista' jkun nibqgħu dejjem intejbu lilna nfusna u nkunu persuna aħjar, raġel aħjar. Messaġġ ieħor kif qegħdin nitkellmu fuq il-miliet u dan iż-żmien huwa li jekk inti bniedem dak il-bniedem li fl-istaff room jew fil-post tax-xogħol jew anke mal-qraba tiegħek torganizza l-affarijiet tal-miliet, il-laqgħat tal-miliet, aħseb ftit f'dak in-nies li forsi mhux ġejjin jiġu mistiedna, jista' jkun dak il-barrani li qiegħed hawnhekk mingħajr ħbieb u ma tantx ilu hawn, għadu m'għamilx ħbieb. Dak il-ġar li forsi jgħix waħdu ma tantx tarawh, jew inkella anke kollegi oħrajn u raba oħrajn li forsi ma tantx is-soltu naħsbu fihom għax naljenaw rasna fil-ħajja maġra tal-lum. Ma jekk qed torganizza xi ħaġa l-miliet, aħseb f'kulħadd u fejn jiklu 3 jiklu 4, fejn jiklu 10 jiklu 11. Grazzi u mill-produzzjoni kollha ta' All Right nixtieqilkom żmien ta' kuntentizza u riflessjoni.